It-tnejn kompla smieħ tal-inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Ġampol Sofija fiż-żona industrijali ta' Kordin fit-3 ta' Diċembru li għadda. L-ewwel xhud kien il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana li ssejjaħ biex jixed fl-inkjesta għat-tieni darba u ġab miegħu numru ta' dokumenti li qal huma mimlija blisti ta' ċifri ta' pjani tan-negozju, ċifri u dokumenti tal-Awtorità għall-Binju u l-Kostruzzjoni l-BCA u l-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA kif ukoll pjani finanzjarji u nefqa rikurrenti. Il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzoppardi li wkoll issejjaħ biex jixed għat-tieni darba biex jirrispondi xi mistoqsijiet dwar finanzi fih dan l-istess żewġ awtoritajiet. L-Ombudsman Joseph Zammit Mekien staqsal il-Ministru għall-Ippjanar dwar ir-ruoli u koordinazzjoni bejn il-BCA, l-OHSA u l-Awtorità tal-Ippjanar. Il-Ministru foka fuq il-binja ta' Kordin u qal qed issir reviżjoni kontinwa fejn tidħol il-kopertura tal-assigurazzjoni. Dwar il-kodiċ tal-bini qal li kien hemm abbozzi u diskussjonijiet u li l-aħħar abbozz għandu jiġi diskuss u se jkun qed jiffoka fuq kodiċi tal-bini rigward it-twaqqih u tħaffir. Il-Ministru fakkar dwar l-inforzar li qed isir b'kollaborazzjoni f'diversi oqsma fejn il-Gvern kiseb 1.8 miljun euro minn fondi addizzjonali Ewropej biex jibqgħu jissaħħu s-sistemi tal-BCA. Spjega wkoll li l-OHSA aġġudikat tender ġdid għal sistemi ġodda tal-immaniġjar ta' informazzjoni. Żied jgħid li fis-sena 2010 il-Ministru ta' dak iż-żmien George Policino kien beda jiddiskuti liġi li kienet ilha fuq l-aġenda mis-sena 2000 biex jitwaqqaf uffiċċju għar-regolarizzazzjoni tal-bini fejn kellu jsir liċenzjar tal-kuntratturi, però taħt Gvern Nazzjonalista baqa' ma sar xejn. L-Awditur Ġenerali Charles De Guara staqsa wkoll dwar it-taħriġ tal-ispetturi. Il-Ministru ċara li l-ispetturi tal-OHSA huma mħarġin dwar kwistjonijiet ta' sigurtà u m'għandhomx responsabilità li jaraw jekk ix-xogħlijiet humiex konformi mad-disinn tal-kostruzzjoni. Kompla jgħid li hu fidejn il-perit li jiċċekkja jekk ix-xogħol isir skont id-direzzjonijiet tiegħu u l-pjanti. Zammit Mekien u suġġerixxa li jekk uffiċjal tal-OHSA jħoss li xi ħaġa hi ħażina hi fil-kompetenza tal-perit li jmur fuq il-post immedjatament jew inkella jitwaqfu x-xogħlijiet għax xi ħadd irid jarfa' r-responsabbilità. Il-Ministru Zrinzo Azzoppardi qal li hu miftuħ biex jisma' proposti u jirrikonoxxi l-ħtieġa li tiġi eżaminata r-responsabilità ta' kull minnu involut u qal li talab ukoll il-Fakultà tal-Liġi biex tiġbor il-liġijiet relattivi kollha fil-qasam biex tidentifika kwalunkwe sitwazzjoni. Sa dan it-tant il-Kulunell Mark Mallija, il-Kap Eżekuttiv ta' Identità li kienet Identity Malta, ġie mistoqsi dwar ħaddiema barranin li ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea u qal li din l-awtorità hi responsabbli għal permessi ta' residenza f'pajjiżna u spjega l-proċess ta' xiġri wkoll minn Jobs Plus biex persuna tkun tista' taħdem f'Malta. Xed ukoll fuq talba personali Jason Azzoppardi li qed jidher bħala parte ċivile f'isem il-qraba tal-vittma fejn ippreżenta memo li tresqet fil-kabinett fl-2021. Iżda skontu ġiet imblokkata minħabba li kienet ġejja l-elezzjoni ġenerali. Il-kumpilazzjoni ġiet aġġornata għal sessjoni oħra.